Show Off TV and more. Miġuplilkom grazzi għal Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruta stonku u indigestjoni. Il-prodotti Reni huma medicina. Dejjem aqra l-fuljett u saqsi t-tabib jew speżjalist tiegħek għal aktar parili. Inselmilkom program miħor Show Off TV and More. It-tlietali għadda rajna lil Claudia Faniello li kienet mistiedna l-housewarming party. Fil-fatt inti meta tkun mistieden tu xi ħaġa miegħek, le? Però Manolita ma tantx xogħol barriga li ħaditilha Claudia. Signuri għalikom Claudia Faniello! Inselmulek! All right, Claudia, kamin jimmanek. All right. Grazie. Xunura, enti l-ewwel mistiedna għal dal-housewarming party li għandna. Looking forward. Imma tkun ħelu, prova. Tas party għandna d-dej. Għandna l-kċina hemmhekk, karambat għandna l-ġdid. Imma tkun dekor sabiħ, prova. Oġbok. Immens. Anke d-dekor tiegħi oġbok. Dejjem, dejjem. Thank you. Grazzi, Claudia. Dak għalina hija. Iva, xi ħaġa żgħira, sorry ma kellhomx pink paper. Ma kellekx hemmniex ta'. Manolita, ma tantx ħadet pjaċir bir-rigalli tajta? Mhux. Iksu, ma nafx għalax verament effett biex nixtieħu vera xtrajtu sempliċi kemm jista' jkun biex ma kollox. Kemm ħelwa kif ġabet inna rigal żgħira, kemm ħelwa. Eh? Ġobniex. X'inhu? Ma jġobniex. Ma jaqbel ma xejn. Tip ma tantx ilqat il-gosti tagħha. Għal next time, għax issa nafx it-tħobb. Iżgħat issa qaltlek. Mela jiena għandi ħames mistoqsijiet għalik, 30 sekonda trid tirrispondini iva jew le. Tlaqna? Qatt lift iċ-ċwevet tal-karozza? Le. U nispera li qatt ma nitlifhom. Qatt skartajt l-iskola u nqbad? Iva, imma qatt ma qbad. Dan l-aħħar xahar bkejt? Iva, probabbli. Tiddejjaq fid-dlam? Lanqas xejn. Qatt dilkuk biċ-ċukulata? Il-kwa biċ-ċokolata tal-Claudia, din interessanti. Intkom morru, jien ħankob li nitkellem daqsxejn ma' Claudia, ħanara meta del-kwa biċ-ċokolata. Show Off TV and more. Miġuplilkom grazzi għal Reni, soluzzjoni effettiva għal ħruta stonku u indigestjoni. Il-prodotti Reni huma medicina. Dejjem aqra l-fuljett u saqsi t-tabib jew speżjalist tiegħek għal aktar parili. Show Off TV and more jirringrazzja lil Pandora, Qaliope, JB Stores.